Wara illi matul il-jum ta' tlieta staqsejna lil numru ta' deputati jaqblux mal-laqgħa msejħa minn Emanuel Kuxkiri, Jason Micallef u Charlon Guder b'appoġġ għal Joseph Muscat l-erba' wara nofsinhar. Għamilna sensiela ta' domandi lis-Segretarju Parlamentari Alison Zeravaċivelli fosthom jekk se tkun qed tattendi għal din il-laqgħa organizzata mill-faxxa ta' Muscat. Il-laqgħa ta' nhar it-tlieta quddiem il-qorti se tkun qed tattendiha? Aħna minkomplu nappellaw għal-kalma, hekk kif ukoll il-Prim Ministru jinsisti minn ħilan ieħor il-kalma għandha tipprevjeni dejjem u kuljum. Imma tkun qed tattendiva jew le? Jiena l-uffiċċju tiegħi il-Belt Valletta. L-uffiċċju ħankun qed naħdem. Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru saħaq kemm il-darba li hemm nassa imħejja mill-Partit Nazzjonalista l nhar it-tlieta iżda huwa fatt magħruf illi l-Partit Nazzjonalista m'għandu assolutament x'jaqsam xejn ma' dawk illi qed iħejju l-protesta laburista fosthom l-eks Segretarju Ġenerali tal-Labor u l-avukat ta' Muscat. Fl-aħħar ħin kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Jurek innifsu li ħeġġeġ lil Labela jmur għand il-Kummissarju tal-Pulizija jekk verament għandu evidenza f'idejh bħalma qiegħed jinsinwa. U mistoqsija dwar dan Zeravaċivelli reġgħet attakkat lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux x'jaqsam xejn ma' din il-laqgħa. Jiena nerġa' nappella biex ma naqgħux li għal provokazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. U sigħat biss wara li Roberta Bela beda jgħid li dan kollu huwa sintomatiku ma' tmexxija ta' tmeninijiet deputat laburista saħqet li l-mexxej tagħha dejjem kien pożittiv fi kliemu. Semma wkoll lura tmeninijiet x'inhi din? Smajt id-diskorsi kollha tal-Prim Ministru, inti bħalu wkoll Prim Ministru dejjem kien pożittiv. Mistoqsija fl-aħħar mill-aħħar taqbilx ma' din is-sejħa li għamlu Kuxkiri, Guder u Micallef naqset milli twieġeb. Qabel ma dilla. Jiena ħsan kun qiegħda għaddejja bil-ħidma tiegħi hekk kif ili għaddejja tul is-servizz li nagħti lill-Gvern lokali. Skumdità assoluta li qed jiġi konfermat kemm qabela qed jitlef il-kontroll fuq Muscat u niesu.